Minflok qegħdin madwar mejda ġejt inżur il-qabar fejn qiegħda biex inkellmek ftit. Kliem Carmel Pace l-armel ta' Miriam 10 xhur mit-traċedja li ħasditilha ħajjitha fid-dar tagħhom fil-Ħamrun. Dakinhar il-binja ġġarfet kawża ta' skavar f'sit ta' kostruzzjoni biżwita. Fuq Facebook f'tislima lil martu 10 xhur minn meta ħajjitha nħatfet fl-aħħa ta' berqa, Carmel qal li huwa nkwetat kif milli jidher bosta iridu li din il-ġrajja tintesa u tinkines taħt it-tapit. Kompla li din li għaddiet ma kienx sena faċli u fil-bidu tagħha bit-bissima partikolari ta' Miriam flimkien kienu jġibu dak li hu tapis bħala xi ħaġa ħafifa. Iżda mal-bidu tat-tielet xahar tal-2020 seħħ dak li żgur ħadd ma kien qed jistenna. Bi kliem ta' rabja u dispjaċir kbir, Carmel staqsa x'inhi r-raġuni għaliex s'issa ħadd ma jafx fih ir-rapport illi suppost tlesta minn 4 esperti nqabda mill-Gvern u għaliex l-awtoritajiet ma jridux jagħmlu inkjesta pubblika biex jaraw jekk kienx hemm xi nuqqasijiet fl-istituzzjonijiet relatati mas-settur tal-kostruzzjoni biex seta' ġiet evitata il-mewta ta' martu. U qar li għadu jħoss it-tannieqa ta' martu miegħu u ma jgħaddix mument illi ma jaħsibx fiha għax ma jafx mod ieħor. Carmel sostna li ftit wara l-mewt ta' ommu liedu kien saħaq illi jispera li tal-inqas il-mewta ta' Miriam isservi għal xi ħaġa biex id-dar tkun verament kien għal kull ċittadin u kulħadd b'mod assolut qabel miegħu għalkemm tax jifhem illi issa bħal donnu l-affarijiet qed jinbidlu. Bin-nar li kebbes dan il-każ qed jibda inemnem.